Il-pulizija rnexxilha twettaq qabda kbira ta' droga f'garaxx parti minn kumpless ta' garaxxijiet li jinsabu fit-triq San Vincenz fil-Ħamrun. Net News huwa infurmat li r-rejd mill-pulizija seħħa l-ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar meta diversi vetturi tal-pulizija waslu fiż-żona u għalqu l-aċċess minn kull naħa. Hawn huma daħlu fil-kumpless ta' garaxxijiet fejn ġew arrestati 3 persuni fosthom raġel ta' 44 sena magħruf sew mal-pulizija. Tant li lejn l-aħħar tas-sena li għaddiet inqabad idaħħal ammont kbir ta' droga lejn Malta minn fuq il-baħar. Fuq ġewwa l-pulizija sabu ammont kbir ta' droga, tant li uffiċjali tal-pulizija deru ħirġin b'żewġ xkejjer aktarx bid-droga, kif ukoll diversi kontenituri bi provi oħra. Dan fil-waqt li ġew sekwestrati żewġ vetturi, van ta' tip Fiat Cubo b'numri ta' reġistrazzjoni Taljani kif ukoll BMW. Fil-fatt mill-ewwel informazzjoni jirriżulta li s-sejba kienet ta' madwar 30 kg droga kannabis u 35,000 euro fi flus kontanti. Persuni li tkellmu magħna spjegaw kif din iż-żona hija magħrufa bħala żona fejn huma maħsub li jsiru diversi attivitajiet kriminali, tant li l-pulizija kien ilha tissorvelja dak li kien għaddej. F'din l-investigazzjoni kollaboraw diversi sezzjonijiet tal-pulizija fosthom dawk ta' kontra droga mir-Rapid Intervention Unit, mis-sezzjoni tal-Klib u tal-investigazzjonijiet kriminali.